Il-biraħint laħa il-ofol ta' ċelebrazzjonijiet tal-Euro Pride bil kunċert tal-kantanta amerikana ta' fama mondjali Kristina Aguilera. Eluf ta' personi nġabru fuq il-fosos war il-Pride March li għaliħa tendew l l autoritajiet ta' pajizna inkluż il-kap tal-Partit Nazjonalista Bernard Grek. Sabiex jisegwu u jgawdu varjetà ta' talent mużikali kem lokali, kif ukoll internazjonali. U wasmat li madwar 38.000 persuna attendew dan il-kunċert, ekki fil-biljetti kolla għal-kunċert kienu sold out. Fost il-kanzunetti mir repertorju vastaħa, Kristina gilera kantat Gini in a bottle Say Something Dirty kif ukoll Beautiful. Għal pli spettaklu spikka talent lokali bil-kantanta Emma Muscat, tkanta l-hitta t-tuali taħħa MIA, kanzunetta li jett iksab il-popolarita Ewropea fl-imkien ma' ben Benazi. Is-serata inkludi ukoll numru ta' kanzunetti mill grupp lokali, The Travelers, li il bira ġewi mof of nofziska biex jizbicċaw għabel il-ħin. Il-kantanta Ira Losko fl-imkien mal-bent taħħa u spettaklu mill lizba u fos il-kanzunetti li liktar ktar nizlu tajjeb mal-udjenza kienem Seven Wonder, The Person I Am, kifu kol One in Amelien. Madana kollu l-ħat fil-ħodu fuq il-medja soċjali, il-bend Travelers esprimew il-dispjaċir taħħom għal-fat li l-spettaklu taħħom kienem waqqaf f kanzunetta. Il-kantanta l-bend Chris Gatt tkellem manet news fejn saħħa li l-fat li l-muzika u l-mikrofonu d-baxa kompletament f kanzunetta u dawk l kienet ħaġa umiljanti. U għansista li l-inqas li seta jisir kien li kunu formati minn qabel u tal-inqas jina taw l-opportunita jisselmu l-udjenza kif xira. U għansista li jispera li dak li ġara l-ħat fil-axija ma jidġi li l-ebda artist lokali jihor. Dan fil-waqt li saha, dwar l-aktar messaċ importanti, l-priorita, li kulħat jidġi meqjus l-istess fil-soċieta tal-lum.